Ma jistax ikun li l-gvern jibqa' ma jindirizzax il-problema tal-għoli tal-ħajja. Ma jistax jibqa' jitfa' l-problema taħt it-tapit u jwaħħal fil-pandemija u fil-gwerra tal-Ukrajna. Hekk kitef post fuq il-midja soċjali l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg b'reazzjoni għal dak li qalet l-Għaqda Nazzjonali tal-Pensjonanti fejn qed tinsisti li b'mod immedjat għandha tiġi riveduta s-sistema li bija tiġi kalkulata il-kola sabiex din verament tirrifletti b'mod reali il-piżijiet li qed jaffaċċjaw l-anzjani. Bernard Gregg qal li quddiem din ir-realtà li qed taffettwa lil bosta persuni, Robert Abela huwa fid-dmir li jagħti soluzzjonijiet mill-aktar fis għax l-anzjani u l-ħaddiema qed ibagħtu fiskit. Huwa sostna li huwa dritt tal-poplu li jgħix ħajja diċenti u kull darba li l-Prim Ministru jibqa' jiskuża l-għoli tal-prezzijiet ikun qed jippermetti biex isir l-abbuż. L-Għaqda Nazzjonali tal-Pensjonanti din il-ġimgħa qalet li huwa essenzjali li tqisu ħtiġijiet differenti tal-persuni għaż-żminijiet tal-lum. L-Għaqda ippreżentat b'kollox 21 proposta għal budget fejn fost oħrajn qed tipproponi li kull pensjoni għandha tkun eżentata mit-taxxa. Apparti hekk il-mediċini għandhom jingħataw kollha mingħajr ħlas lil dawk li għandhom dħul biss mill-pensjoni.